int Malta. Il-ħolma tiegħek, il-proġett tagħna. Waqt il-konferenza ġenerali tal-Partit Laburista fejn ġimnied il-manifest elettorali Int Malta, il-President tal-Partit Laburista Elix Xiberras tkellem dwar kif illum id-delegati mhux qed jivvutaw biss fuq setta proposti, imma qed jiddeċiedu x'tip ta' pajjiż iridu u x'futur iridu jħallu lil uliedna. Dr. Elix Xiberras sostna li xar ilu propju ftaqali tkellmu ma' diversi persuni minn faxix differenti fis-soċjetà dwar il-prinċipji li għandhom jigwidawna bażla ta' direzzjoni. Fid-diskors tiegħu sostna kif illum il-mistoqsija mhijiex jekk Malta tistax tirnexxi, imma l-mistoqsija hija dwar kif nistgħu nibdlu s-suċċess ekonomiku ta' Malta f'kwalità tal-ħajja aktar umana, aktar sostenibbli u aktar permanenti. Aw naċċenna li xi kultant fil-ħajja maġla ta' kuljum ninsew kemm għamel avvanzi dan il-pajjiż fi 13-il sena għax Gvern Laburista ħolom u weta' ix-xogħol, saħħaħ l-ekonomija, naqqas il-qatt għal livelli storiċi b'opportunitajiet għal kulħadd. Dan sar baqal b'kuraġġ u bitwemmin li pajjiż żgħir m'għandux għalfejn jaħseb żgħir. Imma verità li ħadd żgur ma jista' jiġħad. Li taħt Gvern Laburista Malta imxiet il-qoddim. U llum il-poplu jaf ħaġa waħda importanti. Jaf li meta l-Partit Laburista iwiegħed, il-Partit Laburista iwettaq. U din l-għajta ta' din il-ġenerazzjoni hija l-qalba ta' din il-kampanja Int Malta. Kampanja mimlija enerġija, mimlija tama, mimlija nies li għadhom jemnu f'dan il-pajjiż. Il-President tal-Partit Laburista qal kif l-għażla tal-poplu għal din l-elezzjoni hija min għandu l-kuraġġ joħlom għal Malta u l-kompetenza biex iwettaq. Irrimarka li l-Partit Laburista jibqa' l-unika forza politika f'dan il-pajjiż li għandha l-kapaċità mhux biss titkellem dwar il-bidla imma twettaqha. Hekk ġara fid-drittijiet ċivili, fl-ekonomija u l-istat soċjali u llum qed jiġri wkoll fil-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin. Huwa temm jgħid li lil mill-lajjat, il-piki u l-istorbju, iċ-ċittadini jridu pajjiż li jibqa' jemmen fin-nies u ma jaqta' qalbu qatt. U dan jista' jsir biss jekk nibqgħu mixjin spalla ma' spalla flimkien wara l-moviment tal-Partit Laburista u wara l-Prim Ministru Roberta Bela. Sa dan it-tant waqt din il-konferenza tkellmu qatt ta' kelliema li qasmu l-esperjenzi tagħhom. Ewlenin fosthom kien Stefan Zrinzo Azzopardi li rikonoxxa l-ħidma ta' Gvern Laburista fl-aħħar snin u faħar it-tmexxija għaqlija ta' Roberta Bela anke fi żmien kruċjali. U għatenna li fit-30 ta' Mejju li ġej il-poplu għandu deċiżjoni importanti x'jagħmel bejn min għandu idejat konfużi jew idejat sodi li għatu garanzija ta' futur b'saħħtu. Indirizza l-folla ftaqali wkoll l-istudent Robert Xiberras Herrera fejn aċċenna li pajjiżna għandu bżonn tmexxija tried and tested. Xiberras li qed jistudja l-accountancy innota kif l-istudji tiegħu ġeluh japprezza l-importanza tal-kummerċ e kif elenka l-opportunitajiet tax-xogħol fil-preżent. Meta l-pajjiż jinvesti fiż-żagħżagħ tiegħu ikun qed jinvesti fil-futur. Hekk innutat l-atleta u psikoloġista sportiva Marta Spiteri, hekk kif innutat kif l-isport m'għandux ikun meqjus bħala ħsieb sekondarju u propju il-manifest elettorali Int Malta se jkun qed jara kif l-isport jiġi integrat fil-ħajja ta' kuljum bħala mezz ta' dixxilpina u mod ta' kif wieħed jirrilassa mill-ħajja ta' kuljum. Fi sfond ta' dan jenfasizzat l-importanza tas-saħħa mentali filwaqt li notat li l-Partit Laburista qed ikompli jindirizza dawn il-ħtiġijiet fosthom permezz ta' aktar servizzi fil-komunità biex ikunu aktar aċċessibbli. Waqt din il-konferenza Lucien Formosa om ta' żewġ titfal b'awtiżmu sever tkellmet dwar kif qasmet suġġeriment biex fl-emerġenza issir Multi Sensory Room li issa saret parti mill-manifest Laburista Int Malta. Julian Farrugia żagħżugħ li flimkien magħhom bnew kumpanija fis-settur tal-gaming li bdiet sempliċement minn ħolma 13-il sena ilu għal kif il-manifest jagħti ċans ukoll lil dawk li jaħdmu fis-settur tal-gaming. Farrugia temm ħabbar li din is-sena l-kumpanija tiegħu se tagħmel investiment ta' 4 miljun euro fis-settur tal-lob diġitali grazzi għall-għajnuna tal-Partit Laburista fl-aħħar snin. L-opinjonista Jeremy J. Camilleri tenna li l-bidla li hemm bżonn tistaġiba biss Gvern Laburista. Għal ukoll kif Partit Laburista fil-Gvern biss jista' jtejjeb il-ħajja ta' kull faxxa tas-soċjetà u għalhekk appella sabiex ħadd ma jissogra jitlef dak kollu li nbena fis-snin li għaddew. Fl-aħħar nett l-ekonomista żagħżugħa Aleandra Muscat qalet li l-futur ma jinbenix waħdu iżda rridu nkunu aħna li niddeċiedu għal Malta aqwa.